Ġew iffirmati żewġ ftehimiet bejn id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità mal-Korp tal-Pulizija u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bilan li l-uffiċjali taż-żewġ entitajiet ikunu marfin aħjar dwar l-isfidi ta' persuni li għandhom id-demenzja. Dawn il-ftehimiet se jwasslu biex iż-żewġ korpi dixxiplinati jingħataw taħriġ kif ikunu f'pożizzjoni aħjar li jirrikonoxxu sinjali ta' demenzja fuq il-persuna u l-mod kif jikkomunikaw magħha fil-qagħdi ta' dmirijietom. Preżenti għall-iffirmar kien hemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u dak għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela. Il-Ministru Camilleri spjega kif ħidmietom fil-qalba tal-komunità kemm il-Pulizija kif ukoll il-Protezzjoni Ċivili jiltaqgħu ma' persuni differenti u b'kundizzjonijiet varji fl-aktar ħinijiet diffiċli għal dak li jkun u għalhekk li taħriġ speċjalizzat u ta' importanza kbira. Il-Ministru Abela spjega kif b'dawn l-iżviluppi se tkun qed tiġi mfassla parti oħra mill-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja.